Waqt il-programm Vjova fuq Radio Xandir Nazzjonali, il-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Ġustizzja Joe Giglio issuġġerixxa li l-Maġistrat Gabriella Vella għandha ssir imħallef. Daħaret ċar waqt dibattitu li kellu mal-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard. Dan hekk kif id-Deputat Nazzjonalista kompla bl-attakk li għamel ftit ilu l-istess Partit Nazzjonalista u l-Aqda Repubblika fil-konfront tal-Ministru Attard. F'dan il-programm Giglio qal li skontu il-Ministru Attard attakka lill-membru tal-Ġudikatura f'kumment li tal dan l-istazzjon brabta mal-applikazzjoni tal-Maġistrat Gabriella Vella biex issir imħallef. F'dan il-kumment il-Ministru għall-Ġustizzja ma kummentax dwar kandidata speċifika. Matul dan il-programm Joe Giglio iddefenda lil Maġistrat Vella li hija magħrufa li mexxiet l-inkjesta mimlija taħwit u kontroversi dwar l-isptarijiet u swiet lil pajjiż iżjed minn 11 miljun euro. Kien hemm news item fuq il-1 u dan il-news item fuq il-1 kien qiegħed jgħid illi Gabriella Vella u qed jipprova jżeblaħ il-Gabriella Vella kellha il-wiċċ tost kważi li tapplika biex issir imħallef. Ftit wara u Giglio kompla jiddefendi lill-Maġistrat Vella. U ma tagħmilx statements li b'xi mod jistgħu qed imresqu l-qudiem xi spin li qed jipprova jagħmel il-partit tiegħek. Ġifieri inti taqbel li persuna kontroversjali ssir membru tal-Ġudikatura. Jiena għandi fiduċja fil-Kumitat tal-Ħatra tal-Ġustizzji.